Il-pulizija qed tinvestiga tentattiv li allegatament sar minn Jorgen Fenech biex jimporta f'pajjiżna cyanide, kimika velenuża li tista' toqtol lin-nies. Għal dan l-Ispettur Kertzara fil-proċess tal-kontroeżami waqt il-kumpilazzjoni tan-negozjant Jorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. L-Ispettur Zara qal li l-Pulizija tinsab fit-tielet fażi tal-investigazzjoni dwar il-qtil ta' Caruana Galizia. Għal mistoqsijiet tal-avukat u id-deputat nazzjonalista Jason Azzoppardi, l-Ispettur Kertzara qal li fl-interrogazzjoni Jorgen Fenech ma wera l-ebda rimors li nqatlet Daphne Caruana Galizia. L-avukat Charles Mercia li qed jidher għal Jorgen Fenech qal li nhar il-ġimgħa wara nofsinhar il-mara ta' Jorgen Fenech, Marlene Fenech, irċevit telefonata mill-mowbajl ta' Jorgen Fenech, meta dan il-mowbajl jinsab għand il-pulizija. Il-każ ġie rrappurtat lill-pulizija. L-avukat Mercia wera tħassib tiegħu wkoll li messaġġi li kienu fil-mowbajl ta' Jorgen Fenech spiċċaw f'idejn il-medja. L-Ispettur Kertzara qal li l-mowbajl jinsab f'idejn il-Europol f'The Hague l-Olanda. L-Ispettur Kertzara ċaħat li l-Pulizija ta' taċċess lill-avukati tal-Parti Ċivili lil Jason Azzoppardi il-kontenut minn mowbajl ta' Jorgen Fenech. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-Ispettur Keith Arnaud u l-Ispettur Kertzara.